Fil-Parlament, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li ngħata l-kuntratt għat tfassil tat-tender għal bini ta' sptar ġdid tal-psikjatrija. Ingħata diġà issa l-ewwel kuntratt għal bini tal-isptar il-ġdid tas-psikjatrija wara li issa l-arġet akkwistata u anke l-fondi ġew akkwistati, beda issa allura x-xogħol u x-xogħol ikun xogħol ta' dokumentazzjoni biex issa fis-snin li ġejjin ikollna anke dan l-isptar il-ġdid tal-kura psikjatrika li ħajkun parti mill-kampus ta' Mater Dei. Id-Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll li fiċ-ċentru tas-saħħa Ċensu Mowran Fraħal ġdid se jkun hemm dipartiment sieħ iddedikat għas-saħħa mentali. Nista' nħabbar li fix-xhur li ġejjin meta fl-ewwel nofs is-sena li ġejja jiftaħ ċentru kbir Ċensu Mowran ġewwa Fraħal ġdid, hemmhekk se jkun hemm unit sħiħ, dipartiment sħiħ għall-kura tas-saħħa mentali barra minn Monte Carmeli, kif ukoll se jkun hemm unit dedikat apposta għal kura ta' persuni u pazjenti li jbagħtu mid-dimensja. Il-Ministru għas-Saħħa qal li l-ħidma tal-Gvern f'dan is-settur tinqasam fit-tnejn. Aħna ħadna bil-maqlub, għamilna żewġ prinċipji kardinali, l-ewwel l-inklusività, jiġifieri li inti jekk għandek problema ta' saħħa mentali ma toħodix imkien separati sa inti għandek xi ħaġa li m'għandux minn għandu mart ieħor. L-inklusività u li nagħtu kemm jista' jkun is-saħħa il-kura tas-saħħa mentali fil-komunità u mhux fl-isptarijiet tagħna. Chris Fern innota kif il-kura għas-saħħa mentali lit-tfal u żgħażagħ qed tingħata fil-komunità fosthom f'numru ta' bereġ madwar pajjiżna.